Is-sena 2015 se ġġib magħha bidla fis-servizz tal-IVF li jingħata mis-Servizz tas-Saħħa Pubbliku, servizz li ilu jkun offrut minn Ottubru 2013. Għalkemm il-Gvern kien qed jagħmel tajjeb għal dan, partijiet sostanzjali mill-proċedura kienu qed isiru fl-isptarijiet privati li għandna f'pajjiżna. Fi ftit ġimgħat din is-sitwazzjoni se tinbidel u l-proċess tal-IVF se jibda jsir mill-bidu sal-aħħar f'Mater Dei. Ikkonferma dan ma' One News is-Segretarju Parlamentari Chris Fern. Din is-sena l-2015 waħda mill-affarijiet li ħankunu qegħdin nagħmlu hi li ħanibdew għall-ewwel darba nagħtu servizz tal-IVF mill-isptar Mater Dei. Huwa żied jgħid li l-mira hi li dan is-servizz jingħata lil bejn 150 u 200 koppja fis-sena. Kull xarej ikollna grupp ta' koppji li nofrulhom dan is-servizz. Ifisser li lejn Ottubru, Settembru-Ottubru ta' din is-sena jkollna l-ewwel trabi li jkunu twildu bl-IVF kompletament minn Mater Dei. Intant il-Gvern investa wkoll f'taħriġ lil 15 konsulent u infermier biex ikunu speċifikament imħarġa fuq pariri relatati mal-infertilità. It-taħriġ sar mill-British Infertility Counselling Association li hija l-unika assoċjazzjoni akkreditata fir-Renju Unit li toffri pariri fuq l-infertilità. Min Jannar tas-sena l-oħra l-Gvern beda joffri sa 3 ċikli tal-IVF b'xejn lil nisa li ma kellhomx iżjed minn 39 sena u 2 ċikli b'xejn lil nisa ta' bejn l-40 u 42 sena. Sa issa f'Malta twildu 3 trabi permezz tal-proċedura tal-IVF offruta mis-Servizz tas-Saħħa Pubbliku.